Il-Partit Laburista qed jipproponi li mill-gvern inċentiv għall-għalliema kapijiet ta' skejjel prinċipali u dawk kollha fi gradi edukattivi fosthom LSAs u kindergarten assistants li jixtiequ jkomplu jiżviluppaw il-karriera tagħhom fosthom bi perjodu ta' leave bi ħlas, sabbatical. Fl-istess ħin isiru diskussjonijiet ma' minnu konċernat sabiex jinstab l-aħjar mod kif dawn il-benefiċċji ikunu applikabbli wkoll għall-għalliema li jaħdmu fl-iskejjel tal-Knisja u dawk indipendenti. L-eks President tal-Union Maltija tal-Ghalliema John Bencini jgħid li din il-proposta intlaqat b'entużjażmu kbir mill-għalliema. Jgħid li fi żmien meta kien President tal-MUT, l-Union kienet ilha snin tisħaq fuq miżura bħal din. Kienu jarmu jiena, ġifieri kif tiftaħ ħalqek fuq dik kien jgħidulek no way. U allura dina l-għalliema tagħna li jixtiequ jistudjaw, li jixtiequ jagħmlu xhur sa sena x'imkien jistudjaw għax iridu javanzaw, għax iridu jkunu għalliema aħjar, issa ġejja din l-opportunità tad-deb għax kif inhi llum biex inti tagħmilha titlob għal unpaid leave, ġifieri bla ħlas, u ġifieri barra li teħel għal flejjes kbar biex tagħmel kors barra jew Malta, titħalla tispiċċa bla salarju. Allura bil-fors jien għandi feedback tajjeb illi intlaqat b'entużjażmu kbir. Bencini irribatta l-kritika li qed issir minn uħud li din il-proposta mhux fattibbli. Jekk noqogħdu nkabru u ngħidu sa jiġru xi traġedji, nkunu qegħdin narmu opportunità tad-deb li jiena konvint li min sa jmexxiha l quddiem din se jagħmilha b'responsabbiltà kbira lill-istudenti tagħna żgur mhux se jitilfu xi lezzjonijiet. Saħaq li f'pajjiżi oħra mill-Unjoni Ewropea diġà hemm sistemi simili. Ma din wara kollox hija sistema li fl-Unjoni Ewropea fil-pajjiżi kollha tista' tgħid jien għamilta ma' unions barra, din tas-sabbatical tiżisti kważi kullimkien. Ġifieri inti l-gvern min ikun responsabbli il-direttorat tal-Edukazzjoni ikun jaf beforehand għax bniedem jgħidlu meta jixtieq imur u x'intenzjonijiet għandu, ikun hemm applikazzjonijiet, ikun hemm sistema li inti l-direttorat jara li l-ewwel responsabbiltà tiegħu ikun it-tagħlim tat-tfal li ma jitilfux tajjeb. Il-proposti tal-Partit Laburista jgħidu wkoll li gvern ġdid se jaħdem biex jintlaħaq ftehim bejn il-partit kollha involuti biex għalliema jkunu jistgħu jiċċaqalqu bejn skejjel tal-gvern tal-Knisja u indipendenti b'aktar faċilità.